Reazzjonijiet ta' rabja minn diversi persuni għal dak li qalet il-Ministru Miriam Dalli din il-ġimgħa meta sqarret li l-kontijiet tad-dawl qed jolgħu għax in-nies qed jaħlu aktar dawl. Ministru, tista' tispjega allura x'inhi r-raġuni għall-ispike fil-kontijiet tad-dawl li ma fl-aħħar ġimgħat? Ma kienx hemm differenza fir-rati tal-dawl u l-ilma jekk in-nies iqabblu il-kont tagħhom ma' xarejn ta' qabel bil-fors li tara spike minħabba li kellna heat waves matul ix-xhur tas-sajf. Fejn ħafna nies kellhom konsum għoli tal-elettriku. Jekk taraw wkoll l-Malta ma' dawk ix-xhur kellha domanda għolja tal-enerġija. Hence għaliex hemm dik id-differenza. Tajjeb li wieħed iqabbel ukoll il-kontijiet sajf ma' sajf għaliex hemmhekk tkun tista' tqabbel l-istess perjodu mal-istess. Tajt li n-nies ġaħani ġifieri ma jafux x'qed jgħidu meta qed jgħidu li l-kontijiet olew. Fuq il-medja soċjali kienu bosta dawk li rimarkaw kif in-nies użaw mhux ħlew id-dawl u li l-kontijiet ġew għolin għax ir-rati tal-konsum f'pajjiżna huma mogħla s-sema. Oħrajn qalu li l-kontijiet iħossuhom dawk li għandhom paga baxxa u mhux nies bħall-Ministru li għandhom paga tajba. Fost l-iktar reazzjonijiet kien hemm min fakka li l-prezz taż-żejt 10 snin ilu kien jiswa d-doppju ta' dak li huwa llum u għalhekk wieħed ma jistax jifhem kif il-kontijiet tad-dawl dejjem qed jolew meta l-weda tal-Labor kienet li se jorħsu. Boħrajn isostnu li rċevew kont tad-dawl qoli meta l-post tagħhom kien magħluq u ħadd ma kien qed joqgħod fih għal tul ta' żmien. Kumment ieħor kien li l-ġaħan jemmen li ħela d-dawl anke jekk għamel sajf sħiħ veleġġatura barra mid-dar. Boħrajn jgħidu li l-Gvern approfitta ruħhom il-heatwave li kien hawn fis-sajf u bagħad kontijiet għoljin. Ma jinqosru wkoll dawk li kkummentaw u aċċennaw dwar il-fatt li kemm il-darba nqata' d-dawl matul is-sajf li għadda, problema li frustrat il-maġġoranza tal-popolazzjoni li spiċċat bla servizz minkejja l-ftaħid dwar il-power station tal-elettrogas. Quddiem dawn l-ilmenti kollha l-Ministru qed tibqa' sikta bħal donna ma trix tagħti każ il-problemi li għaddejjin minnhom in-nies anke fid-dawl taż-żieda tal-għoli tal-ħajja li kull ma jmur qed taffettwa lil diversi ħaddiema, familji u anzjani.